Fl-aħħar sigħat il-pandemija tal-COVID-19 ħallit 4 vittmi oħra bit-total ta' fatalitajiet kaġun ta' dil-imxija issa tela l 777 bejn it-2 u 3 f'Malta nstabu 261 każ ġdid ta' COVID-19 bil-każijiet attivi jinżlu għal 5659 wara li fl-aħħar 24 sija fiqu 604 persuni oħra għalkemm kellna l-aħħar jiem bit-tnaqqis drastiku ta' każijiet ġodda fl-aħħar 7 ijiem ġew reġistrati b'kollox 14 il-mewta brabta mal-pandemija u 1917 il-każ ġdid. L-ammont ta' pazjenti rikoverati l-isptar kawżat dan il-virus mhuwiex disponibbli għal pubbliku iżda fl-aħħar jiem infermieri kkonfermaw ma' dan l-istazzjon li qed jesperjenzaw żieda qawwija ta' pazjenti rikoverati Mater Dei. Tantu hekk li l-operazzjonijiet li mhumiex meqjusa bħala urġenti qed jiġu imħassra sabiex ilaħqu ma' żieda tal-pazjenti pożittivi għal COVID. Infermieri li tkellmu magħna qalulna li s-sitwazzjoni ta' nuqqas ta' staff mhux tgħin is-sitwazzjoni bil-piżijiet fuq dan is-settur ikomplu jiżdiedu fil-waqt li l-ħaddiema jibqgħu ftit.